F'ġurnata tipikament tar-rebbija, fir-Rabat ġiet iċċelebrata l-festa ta' San Giuseppe. Il-jum ta' tlieta beda b'quddiesa solenni ta' jum il-festa f'xandiera diretta fuq Net Television u li għalija kienu preżenti l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca, deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra u l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi li mexxa l-konċelebrazzjoni. Il-Knisja ta' Santa Marija ta' Ġesu fir-Rabat immexxija mill-kapitlu tal-Katedral tal-Imdina kienet imżejna għall-okkażjoni. Waqt l-omelija li saret minn Patri Michael Camilleri huwa tkellem fuq il-ħajja ta' San Giuseppe. Giuseppe li dawwa li l-Knisja mqazza bid-dawl ta' ħajtu. Għex ħajja sempliċi u umli, f'silenzju u f'sagrifiċċju b'turjata mħabba għal Kristu l-Feddej. Giuseppe li bħal Martu Marija għamel il-mixja tal-fidi. B'umiltà kbira aċċetta l-pjan ta' Alla. Permezz ta' ħajtu huwa wera li r-relazzjoni tiegħu ma' liben ta' Alla kienet waħda ta' responsabilità kbira fejn ħaħsibu sal-aħħar mumenti. Fit-tmiem din il-quddiesa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu l-okkażjoni li jiltaqa' ma' rabtin u diversi nies oħra li kienu qed jiċċelebraw din il-festa. Iktar tard Adrian Delija kien mistieden għal riċeviment tradizzjonali li jsir ta' kull sena nhar il-festa fil-Gażin tal-Aqda lil Adam fir-Rabat stess. Fit-toroq tar-Rabat ma naqsux ukoll in-noti tal-marċi tradizzjonali. Il-festa ta' San Giuseppe laħqet il-qofol tagħha it-tlieta filgħaxija, fejn bħal kull sena issir il-purċissjoni bl-istatwa ta' San Giuseppe. Mill-erba' mbagħad il-Knisja dedikata lil San Giuseppe tbiddel kompletament l-atmosfera festiva u tipprepara ruħha għat-tifkira ta' jum il-ġimgħa l-kbira li din is-sena se tkun iċċelebrata fit-19 ta' April.